Grazzi li rġajtu naqattu magħna u miegħi għandi lil Marija Xwireb. Thank you tal-istadina. Grazzi li ġejt. Marija, inti tirrappreżenta lil Malta Development Bank. U dan mhuwiex bank tradizzjonali, għajdilna ftit fuq il-bank. Yes, il-Malta Development Bank jew inkella aħjar l-MDB għax hekk jafuh in-nies ġie stabbilit f'Mejju ta' l-2017 u beda jaħdem f'Diċembru ta' dik is-sena. Bażikament l-MDB l-istrateġija tiegħu hija li jipprovdi finanzjarjament fejn il-banek kummerċjali ma jistawx jew inkella finanzjarjament fejn il-proġett ikun jagħmel ħafna sens u għandu bżonn iktar tul ta' żmien biex jitħallas u kif nafu l-banek kummerċjali meta jidħol tul ta' żmien ma jkunux jixtiequ jitlu fih bażikament. Aħna bħala Development Bank nikkumplementaw il-banek. Ma nikkompetux magħhom, fil-fatt noħorġu skemi u prodotti li bil-kollaborazzjoni tagħhom noħorġuhom fis-suq. Ġifri għal-benefiċċju ta' telespettaturi, il-Malta Development Bank ma jsellifx flus, imma jgħin fejn hemm bżonn lil banek kummerċjali biex ikunu jistgħu jagħtu s-servizzi lin-negozji. Iva u le, għaliex għax fil-fatt u l-iskemi tiegħu ikopri lin-negozji. Imma jgħin il-banek kummerċjali fejn huma iħossuhom li ma jixtiequx joħorġu prodotti huma jew inkella iselfu u jġorru riskju kollu huma hemmhekk fejn jidħol il-Malta Development Bank biex jgħinhom iġorru dak ir-riskju prattikament. Tina ftit idejat tal-iskemi? Yes, bażikament l-ewwel skema li ħraġna hija f'Ottubru tal-2018 u din kienet relata għal negozji tal-familja. L-iskema tgħin negozji tal-familja li għandhom bżonn jgħaddu il-business minn membru tal-familja għal membru ieħor. Normalment, meta jsiru dawn it-trasferimenti, il-negozju jġor il-burden ta' dak it-trasferiment. Hawnhekk hawn faċilità fejn l-MDB qiegħed jiggarantixxi dawn il-faċilitajiet li bihom jista' dak in-negozju jieħdu faċilità biex iħallas il-membru li qiegħed joħroġ mill-familja u hekk ma jkunx hemm burden partikolari jew fuq il-persuna li ħadet over jew inkella fuq il-business għax dik il-persuna li toħroġ tibqa' tikol minn dak il-business. Skemi oħra. Yes, skemi oħra simili li ħriġna f'Mejju ta' 2019. Din hija simili ta' bħal tan-negozju tal-familja li hija garanzija wkoll fuq dejn li qed joħorġu l-banek kummerċjali imma issa tinkopru negozji żgħar, l-SMEs. Hawnhekk l-SME jista' japplika għal faċilità biex jagħmel investiment ġdid u jkun jista' joħodha brati favorevoli wkoll hemm il-garanzija tal-MDB. Marija, għandkom ukoll skema l-istudenti. Iva, din l-iskema tal-istudenti qed toffri garanzija wkoll kontra self li individwu jista' jieħu biex bekk ikun jista' jkompli jistudja u jsib ġob aħjar. Qed toffri wkoll benefiċċju fuq l-imax għax l-imax huwa sussidjat. Skema oħra li ħriġna din is-sena hija relatata mal-pandemija, bażikament qed tkopri il-businesses kollha kemm żgħar u kemm kbar dawk li ġew milqutin mill-pandemija jistgħu japplikaw għaliha biex ikunu jistgħu jkomplu jimmitjaw il-pagamenti tagħhom bħal pagi, rent, dawn l-affarijiet. Li tolqot il-kulħadd bħal żmien. Marija, grazzi, dispjaċini li m'għandix iktar ħin għax nixtieq li nidħol iktar fid-dettall f'kull skema, però forsi jkollna ċans li nerġgħu nitkellmu. Wieħed li jkun irid jagħmel użu mis-servizzi x'għandu jagħmel? Mela, jew jidħol fis-sit tagħna u hemmhekk hemm id-dettalji tal-iskemi kollha inkluż il-banek li qed joffruhom, jew inkella japproċċja lilna anke telefon jew emails u aħna nkunu nistgħu nigwidawh. Grazzi ħafna. Thank you, Enti.